Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEB. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa madwar 400 persuna nofshom tfal illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn nkomplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala pajjiż bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Bota pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill. Li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi, fejn huma jistgħu jirriflettu. Iħossuhom safe, iħossuhom maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bogħod mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna.